ħafna huma dawk li jibdew jittamaw il-missjoni tagħhom tkun kompluta. Dan jiġri meta persuna ikollu mottiv u akkosta kollox ikun irid jilħaq l-anijiet tiegħu. Il-materjali meta tkun, basta illi ittem il-kapitlu illi dak li jkun iwetta il-missjoni tiegħu. Kultant l-ideat u l-valuri li tkun tħaddan jistgħu jaħdmu kontrik, għaliex ma jkunux popolari ma' oħrajn u tkun diffiċli biex tikkonvinċi. Jista' jkun li dak li jkun iġelek temmen fih, imma ma jibqax irreġġi għallum il-ġurnata u jkollok taġġorna il-ħsibijiet tiegħek. Dan ifisser illi tkun għamilt U-turn u jfisser illi dawwart il-ħsieb għaliex ħassejt illi qatt ma tista' tilħaq jew twetta il-missjoni tiegħek. Dan huma uħud mill-ħsibijiet ta' min ikun għadu ma wettaqx il-missjoni tiegħu u għadu ma qatax qalbu għaliex jemmen u konvint mill-ideat tiegħu. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett live waqt il-programm F-Living Show Mattias Grasso. Għawmana l-Matteos, kif inti? Tajjeb ħafna. Kif inti kollox sew? Nizzuħallalla, tana nsab ma ġembek, nsab tajjeb. Illa għaliex inti persuna bħalma dejjem ngħidu l-ħoq nirrepetija, inti persuna pozittiv. U kultant, meta jkollok persuni pozittivi, għalkemm ikunu ħdejk biss u forsi jitkellmu jimlewk b'ċertu enerġija. Napprezzaħ tant ieħor. U dik hija importanti ħafna, anke fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ekku. Ħafna huma dawk, Mattias kif smajna fis-servizz illi kollhom f'moħħhom missjoni li jixtiequ jwettqu f'ħajjithom u jippruvaw jagħmlu minn kollox biex iwettquha. Imma kultant l-affarijiet mhux dejjem jirnexxu kif dejjem ikun nixtiequ. Nixtieqek illum forsi twassal messaġġ illi dak li ma jsirx illum jista' jsir għada. Għax hawn min jara senja ruħi jgħidlek ara jiena la ma rnexxilix illum, mela jiena din ma nista' nagħmilha qatt. Ekku. Ħaddew minn pass qabel diġà huwa tajjeb li provajt tagħmilha għaliex għax il-ġisem b'mod naturali il-bidla dejju. Mela jiena pereżempju qiegħed hawnhekk bil-qiegħda kart konna qed nitkellmu anke qabel dal-programm illi avolja pereżempju taf li inti titmur x'imkien fejn huwa forsi iktar relaxing, forsi spiċċajt minn xogħolok, eċetera, għax inti qisek medi b'dak li qed tagħmel, ma tkunx trid tieqaf tħossha diffiċli biex tibdel. Issa qed nitkellmu fuq sempliċement nitlaq mix-xogħol pereżempju mmur id-dar. U nista' jgħidlek min jgħidli hemmhekk jien ma nafx xogħol tagħmel int biex Alla jbierek ma tkunx tiċċaqlaq minn hemm, imma li jgħidilek anke min ikun imdejjaq fuq ix-xogħol li jgħidlek isma' tant inkun dħalt fih il-proġett pereżempju li nkun qed neħilsu qabel ma nitlaq. Issa aħseb wara kemm hu aktar challenging li inti tgħid isma' jiena naf li għandi bżonn inneħħi x-xaħam pereżempju. Imma hi, it-temp għadu mhux daqshekk frisk, anzi għadha sħana. Irrid immur nilbes, irrid immur pereżempju nilbes is-slipper, il-ħwejjeġ, irrid immur nissetja l-karozza, nasal hemm, u mbagħad irrid intihom il-kard. U ħaġa li hija żgħira, bħal ngħidu aħna mort nagħmel exercise, kissirniha f'1000 miljun biċċa. U taf sabu kard. Il-iktar moġġett inkissru f'1000 miljun biċċa, aktar ħanħossa tqila biex nagħmlu. Fil-fatt sabu, din saret riċerka ta' ġifieri vera interessanti. Min jagħmel exercise regolari pereżempju, kif jarhom l-affarijiet? Ejlek ħeqqara, ħanitlaq mix-xogħol u mur nagħmel l-exercise. That's it. Biex tgħid. Imma jekk jiena noqgħod oġġett inkabru, jekk jiena m'għandix aptit u moħħi qisu jkun qed jgħinni wkoll għax noqgħod ngħidlu isma' ma kif nista' nifranka u għax hekk u x'aħjar għada u għax illum it-temp 40 degrees u għax it-tifla forsi tiġi kmieni mix-xogħol u għax it-tifel qed jeqred. Inti iktar ma ssib skużi, iktar ħatejn lil moħħok biex ikun komdu biex ma jinbidilx. Issa, illum qed nitkellmu fuq xi ħaġa oħra però, illi provajt ninbidel u għal xi raġuni jew oħra ma rnexxilix. Ġej sitt ostaklu. Tajjeb wisq, mela l-ostakli nbqgħu nsibuhom dejjem. Jiena eżempju mill-aqwa li smajt mejlux kien dan. Immaġinak illi minn hawnhekk minn dal-istudju pereżempju Karl ħammorru id-dar. Kieku inti tajt isma' jiena rrid li dejjem nimxi dritt, jiena ma li ħanoħroġ minn dal-istudju ħanibqa' dieħel għal ħars għadu xi jarblu, għax dejjem mixi dritt. Imma biex nasal irid indur le, indur law, ngħaddi minn saqlem, saqlaw.
Ġifieri il-ħajja stess turik li hemm bżonn it-tidwir, hemm bżonn nixkiel, hemm bżonn neħel fit-trafik, inkella qatt mina se nasal fil-lokalità illi rrid nasal fiha. X'qed nipprova ngħid illum? Illi number one aċċetta illi qatt mhu se jkun kollox perfett kif tixtiequ, impossibbli. Number two, il-widien stess li żqaqien ħajjejnuk biex inti tasal fejn tixtieq. Ġifieri forsi aħna meta qegħdin ġol nofs problema, ħana naraw bħal dik xi ħaġa illi waqfitna. Daqshekk, ħana minħabba di ma nistax iktar. Le, dik qabli tkun ingredient ieħor illi bih tista' tasal. Imma x'iridu nagħmlu? Irridu neħdu l-pariri. Jekk jiena bdejt nagħmel l-exercise u ġbit xi muskolu, mhux se nistenni jgħaddili, ħammur ċekkja mal-fiżjoterapista tiegħi għalfejn weġġajt x'nista' nagħmel biex ma nibqax moġuha għax minn dik l-ixju irrid nimxi. Hemm min jgħidli, pereżempju, kelli bżonn nibda ċertu mediċina. Hemm ċertu steroids, pereżempju, karli li nafħuna. Mela, kemm fid-dera u kemm fil-miżin, inti ħatejt ara naqra jiena mort lura. Għax qabel ma bdejt il-mediċina ma konx daqshekk minn fuqha, ma konx daqshekk pace. Però again, il-mediċina qed tgħinek biex issolvi xi tip ta' problema oħra. Illi forsi bħalissa hija aktar urġenti milli titlef ix-xaħam tiegħek, milli titlef il-pace. Mela ejja nimxu pass pass u nifhmu illi hemm affarijiet illi iva hemm bżonn illi naċċettawhom u nimxu bihom kollox. Mhux ngħid isma' la rrid nonqos ħanwaqqaf il-mediċina ta' tali oġġett ħalina nonqos għax inti tispiċċa l ħares qar tista' ħafna qar milli kieku tonqos mill-pis. Jiena dejjem ngħid illi kif qed tgħid inti ovvjament il-ħajja hija mhux wartu żgħar, volli li kieku tajjeb. Impossibbli, ma li hija xi ħaġa tal-ħolm. Xi ħaġa impossibbli. Però il-banda l-oħra l-sfidi wasluk illi inti aktar tkun b'saħħtek, aktar tkun determinat. Kont qed nisma' fil-fatt intervista ma' wieħed mill-akbar businessmen li jankaw fid-dinja qal l-iktar li għandhom challenge mhuwiex dawk in-nies li jibdew mix-xejn, huma dawk in-nies li sabu s-sodda mifruxa. Għax ma jafux itqal minn hekk. Mela jekk jiena mdorri dejjem insib kollox lest, dejjem imdorri pereżempju dak li nixtieq irridu, dak ħanieħdu. Jiena minix imrobbi li ħan irsisti għal xi ħaġa, allura mal-ewwel xkiel forsi ngħidu dik ma sax inġiba donni ħa nagħmel xi ħaġa oħra. U daw in-nies jibqgħu dik iċ-ċertu lekk tajjeb nuqqas ta' dik it-tul, dik l-għodda, illi inti biha tista' tasal ultimately għal postijiet fejn tixtieq. Allura min anka pereżempju isib illi naf għandu dejjem il-familjari tiegħu jippreparawlu l-ikel, forsi ġenetikament wildet irqiqa, pereżempju. Meta ħadd tiġi biex taffatti ċertu affarijiet, pereżempju wara l-pregnancy, fejn daqqa waħda l-ewwel darba li għandi żgħir, x'sena mi mhux imdorrija hekk. Dak huma l-aktar nies normalment li ma tisibgħu diffiċli biex dak il-ftit li għandhom inaħħuh. Għalfejn, għax qatt ma kienu mdorrijin illi għandhom sitwazzjoni rridu jittakiljawha, minn min-naħa l-oħra qisu minn dejjem trabba f'dawn ċertu diffikultajiet, tant għandu esperjenza illi kapaċi jagħmlu ħafna iktar progress familjana. Ħammorru daqsxejn issa parti fuq dan li qegħdin ngħidu kemm huwa importanti li inti ma taqtax qalbek il-motivazzjoni bħalma dejjem nitkellmu, però ejja mmorru issa frasilajn persuna illi bdiet tagħmel l-eżerċizzju meħtieġa, bdiet tagħmel dieta bilanċjata, mhux bil-ġuħ imma naf li inti għandek persuni għandu wkoll professjonalista li waslu messaġġ ta' nutrienti dak li jkunx jista' jiekol. Però għal xi raġuni oħra mhijiex kuntenta jew mhux kuntent bil-mod ta' kif qed jara r-riżultat. Kulħadd huwa l-istess wara li jekk inti f'ġimgħa nqast nofs kilo, jiena ħanqos nofs kilo, nistgħu nonqos iżjed jew inqas. Ara hija komplessa ħafna Karl, ġifieri dan tiltaqa' anka ma' nisa li huma modelli, illi forsi kienu jilbsu size 8, size 6, illi jgħidulek jiena rani ħoxna. Ġifieri, kif tħares lejk innifsek, tant involvi psikoloġija illi mhux neċessarjament hija xi ħaġa illi hija black and white. Fis-sens da m'hemmx pereżempju dejt ara, kieku nkun hekk, inkun perfetta għad-dinja kollha, ma teżistix. Ġifieri anke jekk naqbdu jien nafs stilel, pereżempju jiena ħobb insemmi l-Beyoncé u lil-Madonna. Madonna qatt ma tista' tidher bħal Beyoncé u Beyoncé qatt ma tista' tidher bħal Madonna. L-ewwel nett hija razza totalment differenti. Ġifieri anke l-istatura ta' Beyoncé huwa kollox iktar kirvi, kollox imlaħħam, ħanużaw hekk. Madonna hija skinny type. Hija daqsxejn iktar, daqsxejn ħafna iktar magħluba, ħanużaw dik il-kelma.
Minkejja li t-nej li huma għandhom ħafna ammiratriċi anka ammiraturi għad-dera tagħhom, huma ma jistgħux jgħidu isma' jiena nipprova niġi bħal Beyoncé. Jew Beyoncé prova tiġi bħal Madonna, qatt ma jista' jkun. Jiġifieri dak li aħna naraw bħala ideali hija opinjoni wkoll. Issa, sfortunatament ukoll. Sorry interrompi. Mela lenti qed tgħid Golden Lin qatt ma nista' ngħidilha nixtieq niġi bħal dak. Jew jien nista' niġi bħal dik. Jekk pereżempju jinserta xi ħadd jien naf li għandu l-istess tul tiegħek, pereżempju Ewropew bħalek, forsi Malti bħalek, u hemm affarijiet. U indubjament il-ġenetika hija l-ikbar porzjon anzi ta' fejn nistgħu naslu Karl. Ġifieri jiena nagħmel kwalunkwe exercise li nixtieq qatt ma nista' niġi twil bħalek, nagħmel x'nagħmel. Inti tagħmel x'nagħmel sax tiqsar daqsi. Ara ġifieri qed nifhem x'qed ma ngħidlek. Illi aħna rridu realistikament insibu l-xaħat li għalli literalment kważi bħalna biex ngħidu ħanġi bħalu. Għandu jkollna l-xaħat li nixtiequ niġu bħalu. Diffiċ li issib il-xaħat li tajda. U kieku jiena ngħidlek isma' niġik ta' bħal meta mmorru għand hairdresser. Ekku, pro se kelli x-xahar. Ngħidli nagħmel x-xahar bħal dak pereżempju, dak iżmin ma kellniex kelli x-xahar. Kieku niġi quddiemek jiena ngħidlek isma' jiena nixtieq waħda biex niġi bħalu pereżempju. Inti x'tgħidli? Ekku. Ara, inti tista' tiġi the best version of yourself. Per eżempju, jekk għal-mod tal-kelma inti kif inti Karl hemm xi naqra xi ħamsejjed, tista' tneħħi daqsxejn dak ix-xi ħamsejjed illi għandek. Tista' forsi tinbena ftit iktar milli inti. Imma forsi min ritratti turini ngħidlek isma' dak kompletament differenti minnek, pereżempju mis-sajz tal-għada, mill-frame tiegħu, mit-tul tiegħu, impossibbli illi tiġi bħalu bl-eżatt. Però taf x'inhi laqgħa waħda Karl. Illi kulħadd meta ħanagħmlu improvements fina nfusna, dejjem bil-fors ħanidru aħjar. Għax imbagħad għall-grazzi tal-hemm xi ħaġa komuni, illi l-livell ta' xaħam tagħna għandna kontroll fuqu. Rari huma dawk il-kundizzjonijiet illi minħabba fihom bħala xaħam ma tistax tneħħi, jew ma tistax tagħmel dak li jgħidu muscle toning. Jiġifieri li inti d-dera tiegħek ħad tidher iktar maquda, iktar iffurmata, binqas xaħam, iktar pulita anke fil-ħwejjeġ. Dak għandna kontroll fuqu. Mhux 100%, għax xorta hemm min jista' jagħmel ċertu progress iktar minn ħadd ieħor, tajjeb, però iva. The best version of ourselves nistgħu dejjem naslu għaliha. Li nkunu eżatt bħal ħadd ieħor, bħal xatt partikolari, diffiċli jekk mhux impossibbli. Kemm jimxu flimkien kemm il-darba semmejnija ta' però nixtieq li forsi din insemmuha f'kull sessjoni il-bilanċ tal-eżerċizzju ma l-bilanċ x'nieklu. Trement, hija katina, hija triangle, tajjeb ġifieri dak hemm tliet pilastri Karl. Number 1 huwa x'ħanieklu. Number 2 huwa anka tip ta' exercise li nagħmlu jsejħulu cardio, jiġifieri huma exercises illi jinvolvu l-qalb. Insemmu aħna pereżempju anka sempliċement fuq l-istess maduma illi inti tagħmel jogging jew sprinting on the same spot. Inti mhux qed tuża apparat, mhux qed tuża laqqas weights. Inti qed tħaffef u ġismek peress li qed iħaffef qed juża l-aktar il-qalb. Dak jgħidulu cardio exercises. Affarijiet iktar tradizzjonali nsemmu il-jogging, nsemmu l-awm, illi inti literalment qiegħda titħabat tuża ġismek biss però, mhux qed tuża ħafna iktar reżistenza. Però mbagħad hemm il-famużi weights. Illi ħafna nisa jassumu Karl, illi l-weights huma għall-irġiel. Għax ma rridx niġi qisni xi bodybuilder, jew ma rridx niġi qisni xi attur milli nara minn daw bidejhom daqs dinja. Insa. In-nisa għandhom biss madwar 10% tal-potenzjal biex irabbu l-muscles. Ġifieri, ma nafx jekk xed jidher dak ir-ritratt fuq l-iskrin diġà. Inserħu ras in-nisa illi jekk jagħmlu l-weights mhux ħajjiġu bħal famuż The Rock, pereżempju, għaliex. Dan sar wieħed mill-aktar atturi favoriti anke tiegħi. Ek fil-preżent, ek għax naraħ li xaqlu kollox. Il-bira kummissjoni kemm rajt film partikolari li ġib l-isem Skyscraper, vera tajjeb ħafna. U jaħdem vera tajjeb. Però per eżempju intu dal-attur salija, ovvjament film huwa film. Però kemm huwa bildjat u għandu ċertu toqol, jidher li huwa ħafif ukoll. L-istamina tiegħu hija ħafifa. Persuna bħal dan. Orrejt huwa attur u għamel intera ħafna nies. Joqgħod attent ċirkol jagħmel training bħal dan. Nista' nimmaġan mill-struttura li għandu li bla dubju ta' xejn. Issa, diħan il-linkja ma' diversi affarijiet, Karl. Number 1, kieku jiena u kellna nitwildu fl-istess ġurnata. U xaħat isu jisraqna, jgħidilna intom it-tnejn ħatamlu l-istess dieta, ħatamlu l-istess training għal 20 sena. Nista' nassigurak il-ju jiġi jidher mod jien niġi nidher totalment differenti minnu.
Għax again hemm il-ġenetika illi ħadd iddetta x'potenzjal hemm u m'hemmx. Tajjeb? Hemmhekk qed naraw vera jitrenja b'mod ibes. Issa, it-tfajliet, in-nisa, anke jekk jitrenjaw ibes daqsu eżatt, illi normalment hija daqsxejn impossibbli wkoll minħabba li hu bħala raġel tipikament ikollu iktar saħħa, alright? Imma anke jekk għamlu stess training bħalu eżatt, again, anke huma ħajġu jidru totalment differenti, għax raġel, anzi ħampoġilek hekk, għax mara għandha biss 10% tal-potenzjal li tibni il-muscles li għandu raġel. Mela, jekk raġel jagħmel exercise u jifforma 100%, b'dak l-istess exercise mara bejn wieħed u ieħor ħad ifforma 10% li forma r-raġel. Għalhekk anke ritratt preċiż, pereżempju, hemmhekk ara. Dik hija mara li bla dubju ta' xejn toqgħod attenta għal x'tiekol, żgur. Toqgħod attenta x'tiekol għax hija ttownjata. Min hemm ninduna li tagħmel il-weights? Hemm xi ħaġa maquda biex niftehmu. Hemm xi ħaġa maquda, hemm il-forom, hemm il-lines jidhru pereżempju anke f'żaqqa biex niftehmu. Tajjeb, illi suppost għandna il-bniedem huwa maħluq biex ikun hekk. mhux neċessarjament, pereżempju, inti diment illi għall-pis tiegħek tkun healthy, issa x'nifhmu b'healthy. Hemm ħafna teoriji ta' x'inhu healthy x'mhuwiex. Mela pereżempju dik il-mara li qed naraw hemmhekk ikollha livell moderat lejn baxx ta' xi ħaġa f'ġisimha. Mela għalhekk jidhru ċertu dettalji anke f'żaqqa għax kemm għandha xi ħaġa f'ġisimha huwa pjuttost baxx. Ħawaf hekk hawnhekk. Mela le. Għaw min jgħidlek li wara li inti tiġu dik il-forma mara pereżempju u tieqaf mit-training titpaħpaħ iżjed huwa minnu. Le, normalment nitpaħħu Karl meta aħna nagħmlu dieta estrema illi pereżempju għandna ħafna pix nitilfu u rridu nitilfu u nagħmlu minn kollu nitilfu f'salt. Hemmhekk ġismek qisu jaqbad jitlef kollox. Kemm ix-xaħam U kemm il-massi. kemm l-ilma u sfortunatament anke l-masil prosit. Allura għalhekk niddendlu U l-ewwel ma jmur il-massi kontatt prosit tassew. Għax dak huwa l-inqas. L-inqas li għandu bżonn il-ġisem biex jgħid. Tajjeb kemm tiftakar, nieħu gost, prosit, tagħmel ir-revision. Għax huma punti li għandek għal xiex tiftakarhom. Importanti ħafna. ħafna jgħidulek għamilt id-dieta inqas tam, però ma doftam ma mhux nom, ma tmux tom ġejt u li tant kikun neħlek il-mis jew l-flok jew nisa jitkellmu bejnietom għandi tbaħħbih għandi isu lejer fuq lejer, pereżempju. Jiena nitkellem. Jispiċċa biex anke wkoll jagħmel ċertu operazzjonijiet. Eżattament. Sfortunatament. Naqblu. Issa, ħajkun hemm min li tant huwa ta' massa kbira illi ma jkunx hemm mażla li fli jmorru għal dawk l-operazzjonijiet. Jekk jixtiequ illi naħħu l-ġilda. Għax again, għal saħħithom dik il-ġilda żejda mhux qed tagħmel ħsara ta' hija għal mod kif jaraw lilhom infushom illi jagħmlu ħsara, ġifieri dik importanti wkoll. Issa, jekk aħna m'hemmx mod ieħor biex tmuru essaġġ. eżattament, ġifieri jekk inkunu ċertu kobor eżattament ta' dik tkun imbagħad l-aħjar triq. Però iktar ma ninżlu bil-mod mhux ġifieri aħjar nitlef jien naf kilo kull xahar milli nitlef kilo fil-ġimgħa ta' qed ngħidu li realistikament ikun hemm xi ħaġa li gradwalment qed tinbidel nieżla, però mhux bi speed esaġerat. Għax iktar ma nitilfu il-pis u x-xaħam tagħna bil-mod, iktar hemm ċans illi ġisimna jieħu dik il-forma sabiħa. Issa, fuq dik il-mara li rajna l-ewwel, pereżempju, illi għandha ċertu livell ta' xaħam baxx, xorta hemm limitu kemm ikun baxx ta'. Jiġifieri jekk imbagħad ix-xaħam jiġi baxx wisq, hemm anke problemi bħal is-sajkil jibda jittarġa jibda jibdix jiġi. Persuna tixtieq tinqabad ilha ma jirnexxilix, tibda jintilef ċertu xahar. Jiġifieri kull ħaġa tajba għandha limiti wkoll. Għax għandek minn estrem għal ieħor. Minn estrem għal ieħor u għalhekk tidħol ħafna s-psikoloġija. U l-bilanċ. U l-bilanċ. Wieħed mill-postijiet illi ħafna nisa jgergru huwa propju taħt l-idejn. Sewwa. Naħseb tismaħħa din. Ħafna. Interessanti, u dik tvarja anke bejn il-ġeneru. Mela pereżempju, in-nisa għandhom iktar ċellolite mill-irġiel. Rari tisma' l-irġiel għandhom anke xi forma ta' ċellolite. In-nisa wkoll meta jibdew jaqbżu ċertu età, jibda jislow dak li jgħidulu il-metabolizmu, jiġifieri ir-rata ta' kemm ġismek juża kaloriji, enerġija biex jagħmel l-affarijiet ta' kuljum. Li huwa minnu l-metabolizmu inqaslek Bla dubju. xaħam, Bla dubju. xaħam inqaslek. Il-metabolizmu jħaddem l-enerġija, issa jekk jiena qed niekol ħafna u li ħajamel huwa li juża l-enerġija dik Madonna pereżempju qed nara l-slajd tiegħha diġà hemmi.
Emmin, per eżempju, Madonna jgħidli imma dik għandha naħseb għandha 60 Madonna, mhux il-bot. Emmin jgħidli Alla jbierek dik kif għadha daqshekk b'saħħitha u daqshekk tidher tajba. Mela hi mhux ukoll tistgħu l-metabolizmu, tistgħu l-metabolizmu. Ħadru 60 qed tara. Imma x'tagħmel Madonna forsi differenti mill-maġġoranza tal-persuni l-oħra li wkoll għandhom 60 sena. Illi Madonna tiċċaqlaq ħafna, naraw anke waqt ix-shows m'għandix kwiet, okej? Allura inti l-metabolizmu tagħha qed kompli tħadmu. Nassumi għavolja minix magħha illi tikol tażel li kellu ieħor. Temmelli għandha min imexxija ma jew Bla dubju ta' xejn. għandha min jieħu ħsieb jagħmilha l-ikel, il-personal trainer tagħha, il-plastic surgery tagħha. Indubjament ukoll, bla dubju ta' xejn. Ara, vera interessanti ġifieri. Kemm il-politikanti Maltin u anka barranin, anka il-leaders tal-pajjiżi għandhom il-konsulenti tagħhom. Hekk suppost. Ġifieri ara kemm tajba. Li huma ħeltu. Mhux hekk. Semmi hekk, pereżempju, jiena niftakar, ovvjament riċentement, għandna lil-Dr. Joseph Muscat li huwa Prim Ministru imur jagħmel it-training tiegħu u għalla ħares ma kienx jagħmel hekk għax inkella saħħtu kienet tmur lura. Jiena niftakar ukoll li kien jirrakkonta Eddie Fenekatami, illi meta kien Prim Ministru u anke baqa' għaddejja ħafna snin li kien jagħmel il-treadmill. Dan, u diri id-dar, u kien jagħmel bil-forsi li kien jagħmel. Niftakar għax ċaċertu għeta. Kont tal-ħmiex, ma konx l-ħaq miegħu jimxi. Tifhem? Ekku. L-aħħar kampanja elettorali fil-fatt l-elezzjoni ġenerali kien hemm intervista ma' żewġ kapijiet u jgħidulek it-tnejn li huma illi jibdew il-ġurnata bl-exercise. Ma nsemmu wkoll lill-Dr. Simon Buzu. Eżattament. Kien kap tal-oppożizzjoni. Niftakkarhom it-tnejn li huma jsemmu u jiena dak iż-żmien kont kuntent ħafna x'kont ngħidilhom Prim Ministru, eżatt. Kont ngħidilhom jiġifieri Dr. Muscat u Dr. Busuttil qed isibu ħin għall-exercise f'nofs kampanja elettorali u inti le? Tax kont ngħidilhom Issa daw naħseb l-iktar żmien importanti kien dak iż-żmien. Imma huma nies intelligenti biżżejjed illi jafu illi l-exercise mhux tal-li mhuwiex ħera ta' ħin, tal-li ħajjejnhom għal dik il-ġurnata li ġejja, ħajjejnhom waqt il-laqat, ħajjejnhom għal mass meetings, għax bihom ħajkunu iktar enerġetiċi, ħajkunu iktar pożittivi, ħajħossuhom aħjar bihom infushom. U għedu kif inika. Sepp jekk hawn xi ħadd għandu x'jagħmel ukoll bħala mexxej huwa Putin. Illi jitrenja. Black belt għandikom, ta' minix ċertu ma jidin li black belt ta' xi sport, ġifieri. Enerġetiku, b'saħħtu bniedem jipprattika l-isport, imma jsib ħin issa da timexxi ir-Russja dan mhux ċajt. Dan huwa punt vera kruċjali kar isib ħin mhux għax m'għandux jagħmel. Isib ħin mhux għax jgħid isma' ħanaqta naqra mill-laqgħat ħammur nagħmel l-exercise fuq ma mmur nipejjeb sigarett. Isib ħin għalih għax jaf li huwa importanti għalih għal ta' madwaru, għal deċiżjonijiet li jieħu, illi moħħu jkun qed jaħdem sew, ġismu jaħdem sew u jħossu tajjeb miegħu innifsu. Da mhux nisbol oħta, dawn huma naħseb l-iktar nies intelligenti qed nitkellmu fuq il-leaders tad-dinja. Hawnhekk, jiġifieri aħna possibbli aktar importanti. Kieku mhux tajjeb illi wieħed jeżerċita ruħu, kieku żgur Vladimir Putin ma jagħmilx dan ix-xogħol. Mhux hekk jgħidlek li jagħmel ħammur ieħor. Min jaf xi problemi għandu qudiemu, ġifieri naħseb jiena jaċċetta wkoll li għandu ċertu problemi li forsi qatt ma ħajsolvihom anke kemm idu jmexxi Presidentu, imma jaf li hemm bżonn illi biex jisolvihom aħjar. Hemm bżonn. Dik kelma. Jeħtieġ kważi ħanuża l-kelma għoffa bil-fors. Dik kelma. Ġifieri jiena ħanappella hekk illum. Flok ma tgħid jiena m'għandix ċans. Għajtina għalija mhux importanti l-exercise. U għal kif tossoj dak il-ħin. Għax isek bla ma tiltaqa' miegħek innifsek. Tiġi real, tgħidx għax m'għandix flus, għax m'għandix ħin, għax m'għandix opportunità. Għajtina għalija l-exercise mhux importanti. Għax hemmhekk tkun għamilt l-iktar pass importanti li kont onest miegħek innifsek. Imbagħad, the next thing hija li tifhem u nittama li anke dawn l-ispots iservu ta' ġid u hawnhekk ningrazzja anke lilek li tagħti dak ċans anke lili Karl. Illi tibda tirrealizza illi jisma' jiena mhux insib ħin, jiena mhux insib flus, jiena mhux insib l-opportunità illi niċċaqlaq meta ħadd ieħor min jaf kemm huwa għar minni, min jaf kemm huwa aħjar minni f'affarijiet oħrajn u jsib iċ-ċans ukoll. Ħammorru għal riklam xkejken ta' minuta kollox, ħnerġgħu niġu lura ħalli nkomplu ntukom aktar motivazzjoni waqt din is-sessjoni flimkien mal-bravu Mattias Grasson. Aw magħna.
huwa stabbiliment kbir ġo ħalluqa fejn issib għażla kbira kemm ta' ġojjellerija kif ukoll oġġetti biex issebbaħ darek u rigali għal kull okkażjoni. Teżor, unique as you are. Ovvjament qed nsemmu dawn in-nies illi huma ta' fama internazzjonali, inkluż ministri u presidenti u prim ministri, biex nixbdu l-attenzjoni dak li jkun illi la jsibu ħin dawn in-nies illi nafu kemm ikunu impenjati, nkunu onesti. Tajjeb, għandna nsibu anke wkoll b'xi mod jew ieħor aħna. Bdejna nsemmu ħafna nies, però ma nixtieqx ma nsemmix pereżempju lil Barack Obama, illi kien il-President tal-Amerika u kien jitrenja kuljum. U għadu nimmaġina jitrenja kuljum. Mhuwiex żgħir. Il-mara tiegħu l-istess, però xi ħadd ieħor illi kien jitrenja u kien jipprattika l-hawn u kien jagħmel diversi eżerċizzju huwa wkoll il-periodu minn Kumintor. Illi wkoll dak iż-żmien kien Prim Ministru, kellu ħafna impenji, ma kienx għadda t-teknoloġija kollha dal-arfin kollu u xorta waħda kien jagħmel il-ħin għalih biex iġib saħħtu l-enerġija l-ewwel ukoll. Bla kliem nibqa' kważi Karja, tispiċċa tgħid ma xi skuża għandina. U hemm min forsi anke qed naħsibha issa ġenwinament qabli jgħidli ma somna naqra ħin. Prim-Ministri u l-Presidenti taf kemm ikollhom assistenti magħhom vera. Mela x'nistgħu anke nitgħallmu minn dik. Karl, pereżempju tal-aħħar smajna illi anke il-Gvern issa nieda trasport pubbliku għall-istudenti kollha. Mela jiena possibbli żgur għandi bżonn illi jiena personali nibqa' nwassal it-tfal l-iskola. Jekk jiena naf li hemm trasport, żgur mhux se nafdhom fit-trasport pereżempju sa naf li hemm każijiet ġenwini ta' ġra bdejt nisma' ta' forsi għalfejn ċertu ġenituri hemm bżonn illi huma stess iwasslu l-itfal. Dik dejjem ħajkun hemm, imma dik forsi hija l-eċċezzjoni. Imma ma nistgħux kollha ngħinu lil xulxin aħna jekk jiena dak il-ħin pereżempju li frankajt inġib u nwassal l-itfal. Pereżempju għamiltu nagħmel l-exercise jew għamiltu nipprepara jekk iktar bnin, ħalli nsibu bil-lest. Ma nistax jiena dak il-ħin illi pereżempju is-soltu kont neħlih ħampoġġu hekk fit-trafik, issa nużah biex nitgħallem xi ħaġa biex forsi nara xi programm bħal ta' kart illi fih qed nitgħallem. Ġifieri ejja ġenwinament nagħmlu użu aħjar tal-ħin tagħna. Naraw x'inhuma l-affarijiet li nistgħu niddelegaw. Hemm min jgħid li ma għall-mużew pereżempju m'hemmx transport, ma nistax tiftijem mal-ġara illi darba tikun it-tfal inti u darba it-tfal toħdom wara ħansarkom it-tnejn. Darba kull wieħed pereżempju. Mhux il-koll ħanifrankaw il-ħin. Issa jekk naqas it-trafik anke mit-triq. Mhux il-ħin ta' Malta kollha qed nifrankaw dak li jkun jista' jasal x'imkien iktar tranquill, iktar bil-kalma u f'inqas ħin. Jiġifieri ejja ngħinu lil xulxin. Għax kulħadd huwa bżonn kulħadd. Xi ħaġa interessanti li smajt mejlux, Karl, hija illi bħala bnedmin għexna dawn is-snin kbar kollha, mhux għax konna aktar b'saħħitna mid-dinosawri, għax konna kapaċi ninaqdu u naħdmu għal xulxejn. Waqt li annimali oħrajn kienu jaħdmu għalihom. Aħna konna kapaċi ninaqdu. Allura, flimkien. Provata. Ejdu hekk. Flimkien nistgħu nagħmlu kollox. Ringrazzjak. Grazzi ħafna lilkom. Dejjem. Gost onestament għal mod ta' kif tiżviluppa d-diskussjoni tagħna, tiżviluppa b'mod differenti, nipprova nkunu ta' għajnuna l-bosta familji Maltin u Mawċin. Grazzi tal-opportunità. Sal-gbar u nirringrazzja lilek. Grazzi ħafna lilek. Grazzi immens, tant ieħor. Grazzi ħafna Maltin u Mawċin. Napprezzaw, grazzi lilhom ukoll li jsegwuna. Ibqgħu magħna nkunu magħkom dal-waqt fit-riklami ħbieb.